Il-fazzjoni tal-Kap Nazzjonalista Adrian Delija qiegħda timbotta kemm tista' lill-kandidat tal-Parlament Ewropew Frank Psajla sabiex jiġi elett fil-Parlament Ewropew. Delija jrid li Psajla jiġi elett fil-Parlament Ewropew sabiex ma' Roberta Metsola u David Casa jkomplu jiġġieldu fl-istituzzjonijiet Ewropej kontra Malta u jibqgħu jagħmlu ħsara kontra l-Gvern fi Brussell. Sorsi fil-Partit Nazzjonalista qalu li Adrian Delija qed juża kull mezz sabiex iwassal il-messaġġ li mill-10 kandidati jrid lil Psajla fi Brussell. Frank Psajla qiegħed jingħata prominenza fuq il-midja tal-Partit Nazzjonalista. 4 ġimgħat il-bogħod mill-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew, Psajla baqa' għaddej bil-programm tiegħu fuq il-midja nazzjonalista. Dan fil-waqt li qed jingħata spazju fuq kull programm ta' ġrajiet kurrenti. Is-sorsi tagħna fid-Dar Ċentrali qalulna li dan qed joħloq rabja kbira fost il-kandidati l-oħra għax mhux jingħataw l-istess prominenza bħal Psajla. L-istess sorsi nnotaw li tnejn fil-għaxija Psajla tqabbad intervista lil Adrian Delija fuq in-nett u fl-istess ħin batu għal dibattitu tal-Awtorità tax-Xandir. Dan ħoloq rabja fost il-kandidati l-oħra nazzjonalisti li ħassew li tal-inqas kellu jindbat kandidat ieħor li jirrappreżenta lill-Partit Nazzjonalista. Iżda s-sorsi tagħna qrib Adrian Delija qalulna li bi Frank Psajla Delija moħħu mistrieħ għax li lejh. Mhux bħal David Casa u Roberta Metsola li huma qrib ħafna tal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil. Fazzjoni li ma tridx lil Delija kap għax temmen li mhux kredibbli minħabba l-allegazzjonijiet li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġej mill-prostituzzjoni. Is-sorsi tagħna fil-Partit Nazzjonalista qalulna li fejn jidħol il-Parlament Ewropew Adrian Delija lest li jaħdem mal-fazzjoni ta' Busuttil għax l-importanti li min jiġi elett jaħdem kontra Malta. Għaldaqstant Adrian Delija jħoss li Psajla jista' jaħdem sew ma' Casa u Metsola li ġad dikjaraw li se jkomplu bl-istess attitudni li ħadu fl-aħħar 5 snin. Dan għax Adrian Delija jemmen li Malta hija l-ar fl-Ewropa. Din l-ar fl-Ewropa? Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.